fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti eżis, inġbarna fl-imkien biex niċċelebraw l-imħabba li għandha Marija għal kull wieħed u kull waħda minna, tant illi minn żmien għal żmien Marija tagħmel il-preżenza tagħha sensibbli. Kif ġara snin ilu propju hawnhekk fil-kappella ta' warajja, fil-kappella li hawn qudiemkom, sejħet lil Karmni Grima, ejja, ejja. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma jew narfu wkoll li l-imħabba tal-Alla u l-imħabba tal-Om jagħtu kull tip ta' ħtija u fraġilità. Il-mulej jaħfrilna ħtijietna, aħna bindiema sinċiera li tolbu ħiħenna lina. Li tolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnieb ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu l-festa tal-Om qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu blajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u enfex fil-għena bint Sion għali xarani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U l-kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej. U huma ikunu l-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek u l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu iskiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll għax stembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħli ħinja għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla riċkejknin, mela b'kull ġejt lil minhu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħa ħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bries Abraham u nislu għal dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema,
l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa ta' Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'kien daħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija om Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej. Umu bil-wieqa. Alleluja, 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 alleluja. Ħin jgħid Verġini Marija li jemment li seħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieċu wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed imbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx imbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek, mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-fuħar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu il-mejda. U huma marru jatwulu u daq l-ilma mibdul f'imbit. U billi ma kienx jaf mnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-imbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-imbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu, bih wara l-glorja tiegħu. U d-dixxipli tiegħu emnu fih. Il-kelma tal-mulej.
ħafna drabi fil-familja l-preżenza tal-om tħollu torbot. Il-preżenza tal-om tista' tkun għajn ta' ferħ u l-preżenza jew in-nuqqas tal-om jista' jkun għajn ta' dwejjaq, ta' diffikultà, ta' disperazzjoni. Xi drabi ma nifhmux kif imma fil-pjan ta' Alla jekk jiġri illi l-om tonqos il-preżenza tagħha minn nukleo l-iktar importanti li huwa l-familja. Xi drabi wkoll ikun responsabilità tagħna stess imma mhux dejjem jiġri hekk. Illum qegħdin niċċelebraw il-preżenza tal-om. Il-preżenza tal-om fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Om li tmur lilien minn l-om bioloġika tagħna. Om li hija dik il-mara li għandha l-kwalitajiet kollha neċessarji, dawk il-kwalitajiet kollha li aħna neħtieġu biex inħossuna uliet, biex inħossuna fis-sigurtà. U l-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' kwalità importanti ta' din l-om. Il-kapaċità tagħha illi tinduna bil-bżonnijiet tagħna. Il-Vanġelu tal-lum jurina li minkejja li aħna niġu nitolbuha hawn, minkejja li aħna mobbijejn bid-diffikultajiet u bil-problemi tagħna, niġu nistaqsu u nittalbu u nitkellmu magħha. Il-Vanġelu tal-lum jurina li minkejja dan kollu hi diġà taf, hi diġà attenta, hi diġà tkun osservat minn qabel l-istorja tagħna. U dan huwa att ta' imħabba kbira lejn kull wieħed u kull waħda minna. Marija taf minn xiex aħna għaddejjin, kif kienet taf qabel ma kien jaf kulħadd minn xiex kienu għaddejjin l-arajjes ta' Kana. U l-kelma li tgħid Marija lil Ġesu hi simili għall kelma li tgħid lil qaddejja u hi simili għall kelma li Marija qalet lil Karmni u li tgħid lilna. X'qaltlu lil Ġesu Marija? M'għandhomx imbejt, ejja għamel xi ħaġa għax m'għandhomx imbejt. Din il-qalb kbira illi mhux biss tara l-bżonn imma tipprova tagħmel xi ħaġa. Aħna jiġrilna li spiss naraw ħafna bżonnijiet għaddejjin qudiemna, anki biss aħna u nieklu qoddim it-television, nosservaw, forsi nħossu xi ħaġa imma nieqfu hemm. Marija tosserva, tħoss u taġixxi. Dan mhux biss fil-konfront tal-arajjes ta' Kana, imma fil-konfront tiegħi, fil-konfront tiegħek. U dak li għamlet Marija ma' Ġesu ejja għamel xi ħaġa, tagħmlu Marija l-istess mal-qaddejja. Ejja Isa għamlu dak li jgħidilkom hu. U hawnhekk hawn xi ħaġa tassew interessanti għax ifisser li Marija tqejs lil qaddejja u lieda daqskemm hu bina Ġesu. Kif tqejs Marija lil Karmni Grima binta u lilna kollna kemm aħna wlieda daqskemm tqejs lil bina Ġesu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Ek qalet lil qaddejja, ejja, ek qalet lil Karmni. Marija lilna tqisna bħala wlieda. Għax bl-istess ton, bl-istess mod, bl-istess attitudni li tkellem lil bina Ġesu, ek ukoll tkellem lilna. U dan iseħħ jiġi ikkonfermat taħt is-salib ta' bina. Meta Ġesu innifsu jdur fuqha u jgħidilha dan hu ibnek. U fi Ġwanni hemmhekk kien hemm kull wieħed u kull waħda minna. Ibnek mhux biss jien, hekk rid jgħidilha Ġesu lil Marija, imma ibnek u bintek kull wieħed u kull waħda minn dawk li jemmnu fija, kull wieħed u kull waħda minn dawk li jagħmlu parti mill-Knisja. Allura din l-esperjenza ta' dalgħodu li niċċelebraw it-tifkira
ta' meta Marija semmet leħena lil-karnu qaltilha ejja lilna iġġeddidna fit-tifkira fil-memorja fil-verità li Marija hija ommi, li Marija hija ommok, li Marija hija omna. U dik lejja li Marija qalet lil-karmni qalitha u tgħidha lilek il-kull wieħed u lil kull waħda minna. Hija lejja tal-omm. Hija lejja tal-omm li tinteressa ruħha fid-diffikultà ta' wlieda. Hija lejja tal-omm illi ma tiġix taqgħu tqowm minn dak li jiġrilna. Hija l-ejja tal-omm illi trid tgħinna, trid tagħmel xi ħaġa lina, mhux sempliċement tosserva, tħoss u tieqaf, imma tosserva, tħoss u taġixxi għalejk għalija. Din il-ejja illi Marija tagħmel lil-karmni u lilna. Hija ejja illi fija wkoll dak li qalet lil-bina Ġesu u li qalet lil-qaddejja. Lil-bina Ġesu qaltu m'għandhomx imbejt. Lejja li tgħid lilna Marija timplika fija wkoll ġo fija m'għandhomx imbejt. Fi kliem ieħor timplika ġo fija ħarsu madwarkom araw id-diffikultajiet tal-bnedmejn. Tiqfux billi sempliċement tosservaw imma wkoll għamlu kif jgħidilkom hu. Lejja li tgħidilna Marija, lejja li Marija qalet lil-Karmni Grima, fija ġewwa fija, il-kliem li qalet lil-bina Ġesu m'għandhomx imbejt u l-kliem li qalet lil-qaddejja. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Ejjew nitolbu lil Marija biex nifhmu sew din lejja tagħha u kull darba li niġu hawn noħorġu iwa kkunslati, iwa imserħejn b'moħħna mistrieħ li Marija semetna, li Marija laqet it-talba tagħna, li Marija qed tieħu ħsiebna għaliex għax hija omna. Imma jew ukoll inkomplu nifhmu u nagħmlu esperjenza ta' dik lejja li tgħidilna Marija meta noħorġu minn hawn, inħarsu lejn in-nies ta' madwarna, naraw x'inhuma d-diffikultajiet u l-problemi tagħhom, nimtlew bil-ħerqa, bil-ħniena, bil-imħabba biex ngħinuhom u fuq kollox nimtlew bix-xewqa li nagħmlu dak li jgħidilna bina Ġesu. Lejja ta' Marija timplika, lejja ta' Marija stedina biex il-koll kemm aħna nieħdu l-ħajja tagħna fid-dawl tal-kelma talla, fid-dawl ta' dak li għallimna l-iben tagħha Ġesu li tiegħu aħna dixxipli, fid-dawl ta' dak illi Papa Franġisku meta kien hawnhekk f'nofsna propju minn quddiem dan is-santwarju saħaq għal kemm il-darba. Il-ferħ tal-Knisja, il-ferħ tal-komunità li temmen u li tisma' l-kelma u li xxandara lill-oħrajn. Issa nqumu bil-wieqfa u flimkien nistqarru dak li nemmnu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U fulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull smit. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġa
flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smilli ċej. Amen. Ħuti Jeżis, miġburin faqda ta' mħabba biex natu ġieħ lill-Alla li joġbu jippermetti li Ommu Marija issejjaħ lil Karmela Grima u lil Franġisk Portelli biex jiġu jżuruha f'dan il-post qaddejs. U hekk tistiden lilna nitolbuk mulej biex bil-qawwa tat-talb tagħha bħalma nagħmlu dejjem ir-rida tiegħek u hekk ikollna semm magħha fil-glorja tas-sema. Għal-Knisja mqazza tiegħek biex bil-għajnuna ta' Marija turi lill-bnedmin kollha li Alla ħalaqhom għall-glorja tiegħu. Turihom it-triq u tgħinhom fil-mixja tagħhom lejn is-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna kif ukoll tal-ġnus kollha biex jimdawlin minn Omna Marija jfittxu dejjem li jaħdmu għal ġid tal-popli ħalli jgħixu fil-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija kompli jixħed mulej ħarsa ta' mħabba fuq il-familji tagħna l-aktar dawk li fihom hemm il-firdiet u l-mart nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħajkun il-leħen ta' Omna Marija stedina għaż-żgħażagħ tagħna sabiex fiskiet ta' dan is-santwarju jitalmu, jisimgħu u jwieġbu għall-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn fuq is-salib inti tajtna lill-ommok biex tkun omna. Żommna taħt il-ħarsa materna tagħha. Ħatkun għalina gwida, għalliema spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U mulej Alla tagħna li joġbok issejħilna biex niġu f'dan il-post qaddejs li minnu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mollija s-sema ix-xerre ta' kbir ta' grazzi fuqna. Atina qalb safja u twajba ħalli nikbru fil-fidi u mmexxijin mill-kmandamenti tiegħek nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna bl-istess Kristu Sidna. Amen.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ommok, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk, waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb bla teba' ilha qed il-verb tiegħek u sħaqilha tnistu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat li d-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla lina biex tħares bħala wlieda il-bnedmin kollha imnislejn għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli jew magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu mwiet u hekk saret ixbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba tagħhom tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal il-jum tal-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Niklu dal-ħobs u nixorru dal-kalċi. Inħabru l-mewtijek mulej Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, l-isqof tagħna Anton u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien induru lejn il-missier tagħna tas-sema. Aħna li nafu li aħna wliet il-missier, aħna li nafu li aħna wliet Marija. Ejjew induru lejh u b'fiduċja sħiħa, b'qalb mimlija fiduċja u serħan fih. Inkantaw flimkien. Issirna li inti ismek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kull jum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil-minu ħatija minna. Iddaħħalniex fit-tiġri, isteħnisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu lil xulxin. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu
li jneħħi dnub tad-dinja. Ħenjina aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitlobkom inqumu bil-wieqfa biex issa flimkien sa ngħidilkom kif nimxu b'mod alternat inkantaw flimkien l-innu ta' ringrazzjament lill-Alla għal tant grazzi li huwa xeħed fuqna permezz bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Walek ħudu il-karti s-sofor fidejkom, aħna naqraw flimkien bil-mod miegħi il-kliem, qegħdin ngħiduh bil-Malti biex kulħadd jifhem x'qegħdin ngħidu u bliema kliem qed infaħru lill-Alla. Imbagħad inkantaw ir-ritornell flimkien Laudate omnes gentes laudate Domino. Dan inkantaw flimkien mal-kor. Wara t-talba ta' tmiem it-tedew mill-isqof, l-isqof imbagħad sejjer jidħol fil-kappella u flimkien miegħu ngħidu s-supplika għandkom dawk il-libretti żgħar bit-talb tal-Madonna ta' Pino. Fihom hemm issibu s-supplika. Ngħidu s-supplika flimkien imbagħad nirċievu il-barka tal-isqof fl-aħħar. Għalhekk inħeġġiġkom biex nibqgħu fil-Knisja sal-aħħar mument ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Flimkien. Laudate omnes gentes, laudate Dominum. Nejdu flimkien, lilek o Alla jinfaħru, lilek b'mulej nistqarru, lilek missier ta' dejjem, id-dinja kollha tqimek, lilek l-anġli kollha, lilek is-smewwiet u l-qawwiet kollha tagħhom, lilek il-kerubini u s-serafini ixandruk bla għena. Għaddejs, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-kubur tiegħek. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Lilek tfaħħar il-ġema tal-apostli, lilek ifaħħar l-att sabiħ tal-profeti, lilek ifaħru il-qtajja tal-martri, rebbieħa kollhom bjuda. Mad-dinja kollha il-Knisja mqazza tisqar fik, il-missier ta' kobor bla qies, li bentijek meqjum veru waħdieni u l-Ispirtu Santu id-difensur. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Kristu, inti sultan glorjus, inti min dejjem bin il-missier, int biex teħles lil-bniedem, ma stmerrejċ tinżel f'ġuf ta' verġni. Int ħriex trebbieħ fuq is-seta tal-mewt, u ftaħt is-saltna ta' smewwiet għal min jemmen. Laudate omnes gentes, laudate Domino, Laudate omnes gentes, laudate Dominum. Inti qiegħed fil-lemin tal-alm, fis-seb tal-missier. Aħna nemnu li għand terġa' tiġi bħala imħallef. Nitolbuk għalhekk li tgħin lill-qaddejja tiegħek li jint fdejt b'demmek il-għażiż. Għamel li nissieħbu mal-qaddisin tiegħek fil-glorja ta' dejjem. laudate Te
omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Salva lil poplu tijek mulej, birek il-wirt tijek, kun ir-raj tagħhom u erfaħħom għal dejjem min jum għal ieħor aħna nberkuk u nfaħħu ismek għal dejjem ta' dejjem. Għamel mulej li llum inħars ruħna minn kull dnub. Laudate Dominum, laudate Dominum. Ħenna lina mulej, ħenna lina, ħatkun fuqna mulej it-tiba tijek kif fiki it-tama tana. Fik mulej jien nisken ma jkolli qatt għax ninfixel. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna u niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Supplika lil Madonna ta' Pinu. O Marija, f'dan il-jum għażiż infakru s-sejħa li għamiltilna fis-santwarju ta' Pinu permezz ta' Karmni Grima u Franġisk Portelli sabiex inqimu lilek fil-misteru tal-mewt u l-assunzjoni glorjuża tiegħek fis-sema, kif ukoll lill-ibnek Ġesu Kristu fed-dej tagħna li minħabba dnubitna ġar is-salib u ġarrab tbatija l-iktar ħarxa. Għalhekk nixteħtu f'riġlejk u bil-ħerqa kollha ta' qalbna nitolbuk tisma' tnejidna. Inresqu quddiemek it-talb li tagħna għalina nfusna, għall-familji tagħna, għat-tfal, iż-żgħażagħ, il-morda u x-xjuħ għal dawk kollha li huma mġarbin. Għatina l-faraġġ u l-paċi li neħtieġu f'din il-ħajja. Iżda fuq kollox għamel li fuq l-eżempju ta' Kristu u tiegħek nitalmu ngħixu ħajja qaddisa u nġorru bis-sabar is-salib tagħna ta' kuljum sabiex mewtna tkun għalina modija li twassalna fil-glorja miegħek fis-sema. Amen. Flimkien sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija, tempju ħaj ta' innoċenza, lilek l-irbaħ tal-kollox idnub u sbaqt lill-anġli fis-safa, ma kienx tisħoqlok il-pina tal-ħtija, iżda bħala bien ta' dam inti wkoll kont imdawra bidwejja u d-duluri u ġarrabt fl-aħħar il-mewt bħal kull bniedem li jittwielet għal ħajja.
iżda mewtek kienet effett tal-imħabba li meta waslet fl-aqwa tagħha ħelsitek mirbit tal-ġisem sabiex tingħaqad tal-dejjem ma' Ġesu. Aħna wkoll Marija nixtiequ ninaqdu ma' ibnek imma ninsabu ħatjejn ta' bosta dnubiet u l-ħsieb tal-mewt iħawwadna u jbeżżana. Għamel int li l-mewt tkun għalina ir-raqda tarwieħ ġusti. Neħħilna l-biża ta' dawk l-aħħar mumenti billi taffihom bl-imħabba ta' Ġesu tiegħek. Għamilhom ħelwin billi tieqaf magħna bħala om tagħna ħanina. Amen. Flimkien sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija, amara ħajja tal-iben ta' Alla magħmul bniedem, il-ġisem tiegħek bla teba imqiegħed mill-idejn l-apostli fil-qabar ma messux it-taħsir tal-mewt. Iżda wara 3 ijiem reġa' ngħaqad mar-ruħ imbirka tiegħek u ġie mqajjem glorjuż għall-ħajja li qatt ma tintemm. U inti ġejt meħuda fis-sema fost il-ferħ u t-tifħir tal-qtajja tal-anġli. Ikollok ħniena mix-xejn u d-djufijiet tagħna. Għamel li mnatfin bid-dmuħ ta' vera ndiema ma nħallux iżjed lill-għadu jirbaħna, iżda nħarsu l-qalb u l-ġisem tagħna bħala tempju ħaj ta' Alla, sabiex fl-aħħar ġurnata inqumu mit-trab tal-qabar tagħna mibdula fil-bniedem perfett u nittajru mal-qaddisejn biex niltaqgħu ma' Ġesu Kristu li mħallef tagħna u minnu nisimgħu is-sentenza tal-ħajja ta' dejjem tistedinna għas-saltna mħejjija lilna mill-missier qabel il-ħolqien tad-dinja. Amen. Flimkien sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija, l-ewwel waħda fost il-ħlejja kollha li m'hemm ħadd fosthom li huwa daqshekk jew li għandu l-qdusija tiegħek, lilek li aktar mill-qrib imxejt u sseħibt ma' Ġesu fid-tbatija u fl-għajb tas-salib, kien jistoqlok l-aħjar sem mir-rebħa tiegħu. Illum tinsab fuq il-kori tal-anġli fil-leminija ta' ibnek inkurunata mit-Trinità Qaddisa li qiegħdet fidejk kull seta fis-sema u fl-ard. Permezz tiegħek, o Marija, infetħu għalina bwieb is-sema, fidejk Kristu ħalla t-teżori tal-grazzja u l-frott tas-salvazzjoni li kisbilna bil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Salvana mela li żied ħelwa u ħanina fost l-ommijiet. Jinżlu fuqna minn idejk it-teżori tal-grazzja ta' Alla. Atina l-indiema ta' dnubietna. Għamel li liben ħanin tiegħek ikun ħanin magħna. Iġbidna wara d-dawl tal-qdusija ta' ħajtek u wettaqna biex fuqha nfasslu ħajjitna bi ħrara dejjem ġdida. Hekk kif issa inqimu bl-imħabba, bil-ferħ u bit-tifħir, jissoqilna ġurnata li niġu nirringrazzjawk fis-sema u jkollna sem mill-kuruna tiegħek billi ngawdu l-Alla għal dejjem. Amen. Sa flimkien inkantaw is-Salve Reġina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules
nitlobkom toqgħodu minuta waħda bil-qiegħda, minuta waħda. Dalgħodu nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lil Father Gerard Buħaġar illi għal dawn l-aħħar 25 sena ħadem bisħieħ qalbu kollha fis-santwarju ta' Pino li qegħdin fih aħna lkoll illum. Għal dawn l-aħħar 17 kważi 18-il sena bħala rettur tas-santwarju. Father Gerard qiegħed itemm din il-ħidma tiegħu hawnhekk fis-santwarju sal-aħħar tax-xahar ta' Lulju li ġej. Nixtieq kif qegħdin hawn miġburejn inrodlu ħajr. Mhux tant tal-ħafna inizjattivi li ħa anki dawk. Imma fuq kollox nixtieq inrodlu ħajr għal qalb mimlija kbira tiegħu, mimlija mħabba lejn il-Madonna li hu poġġa f'dawn is-snin. U kienet din il-qalb tħabba tiegħu lejn Marija illi ġelitu li buttatu biex jagħmel ħafna ħwejjeġ sbieħ f'dan is-santwarju u madwaru. Nistgħu nibdew mir-restawr tal-kappella, inkomplu fil-kwadru, nibqgħu ħerġin il-barra, it-suntier, l-opri tal-mużajk, flimkien max-xogħol ieħor li għadu sejjer, kemm id-dar tal-irtiri kif ukoll iċ-ċentru tal-akkoljenza. Però l-iktar importanti, aktar importanti minn dan kollu, kif kont qed ngħid, hija l-ħidma pastorali, hija l-ħidma ta' evanġelizzazzjoni, hija s-serjetà fil-liturġija, il-preċiżjoni u l-qawwa fil-kelma illi għandna l-fejn nirringrazzjawh għalihom. Father Gerard mill-ewwel ta' wissu l-qudiem se jibda esperjenza barra minn Malta ta' iktar għarfien fuq il-Madonna, iktar għarfien Marjan. Imbagħad ikompli matul is-sena f'esperjenzi kemm ta' tagħlim għalih kif ukoll ta' kondiviżjoni, ta' sharing tal-esperjenza tiegħu ta' dak li jgħix hawnhekk f'dan is-santwarju f'diversi postijiet oħra skont il-programm tiegħu. Għalhekk minn qalbi nixtieq tassew nirringrazzjah f'isimkom ilkoll u f'isem iż-żewġ isqfijiet ta' qabli illi poġġewh fir-responsabilità ta' dan is-santwarju. Mill-ewwel ta' wissu l-qudiem sakemm jinħatar ir-rettur il-ġdid se jkun responsabbli tas-santwarju Dunkarm Refalo. Jien naħseb li Father Gerard f'dan il-moment ħaqqu applaus ċabċipa kbira min-naħa tagħna. Kelma qasira. Jiena nhar il-ġimgħa nagħlaq 37 sena saċerdot. Tminja, skużawni, fl-87 kienet is-sena Marjana. U jien nista' ngħid li dawn is-snin kollha ta' ħajja saċerdotali għandi għax verament ringrazzja l-Mulej. Ma nistqar magħkom li sibt fil-Madonna għallima u gwida fil-ħajja spirituali. U dan li jiena nixtieq inħallilkom. Ħalli jkun is-Santwarju ta' Pino il-post fejn intom tagħmlu esperjenza tal-imħabba tal-Om, tħallu lil Marija tgħallimkom u tħalluha tmexxikom lejn Ġesu. Nixtieq pubblikament nirringrazzja in-numru sabiħ ta' saċerdoti li kienu jiġu ta' kuljum għal sigħat sħaħ għal qrar.
Għax santwarju Marjan mingħajr il-konfessur mhuwa xejn. Jiena llum wara din l-esperjenza hawnhekk f'dan is-santwarju il-ħafna kwadri tal-ex voto m'għadhomx jippressjonawni. Kienu jimpressjonawni meta kont tifel żgħir. Għax kont ngħid ara kemm hawn mirakli. Imma hemm ħafna mirakli ferm ikbar milli nafu bihom aħna s-saċerdoti li jseħħew fil-konfessjonarju jew fil-kamra tal-qrar. Hemmhekk aħna missejna bidejna kemm verament il-Madonna hija li tiġbidna lejn bina Ġesu. Hekk, jiena nħossni fortunat li kelli din il-grazzja li naqdi lil Marija. U għalhekk għażilt li l-komplement anke tal-ħajja saċerdotali tiegħi tkun propju ta' għaddej tal-Verġin Imbirka. Infatti, fawwissu kif qalilkom l-isqof, jiena sejjer nibda esperjenza mal-patrijiet is-servi di Marija u ħankun hemmhekk magħhom ngħinhom fil-qadi fis-santwarju ta' Marija Annunzjata ġo Firenze. Ġifieri Madonna waħda hemm. Ġifieri ħanibqgħu qrib xulxejn fit-talb tagħna. Nixtieq nirringrazzja pubblikament l-isqof tal-fiduċja. Ħassejtu verament missier kif għandu jkun l-isqof. Ġifieri fraħna flimkien, samna l-esperjenzi tagħna flimkien. Nixtieq nirringrazzja wkoll lis-saċerdoti kif ġa għedtilkom li ħadmu f'dan is-santwarju, kif ukoll lil ħaddiema u lil tant volontiera li jgħinna. Nixtieq nitlobkom pjaċir wieħed. Naf li ħadd titolbu għalija, imma jien nixtieq nitlobkom ħaġa waħda għaliex xi ħaġa li qiegħda tkidni hawnhekk f'dan is-santwarju u jafu bija l-ħaddiema kemm ta' jgħir laqtu f'wiċċhom. Meta niġu hawnhekk fis-santwarju, ejjew inżommu bid-dekor. Ejjew niġu libsejn xieraq. Fejn il-bieb għandkom dejjem dawk il-biċċiet. Ħanatikom konċ kejken. Tafu kemm ġewna dawk il-biċċiet nistħinejt biex nżommu bid-dekor fil-Knisja u din xi ħaġa f'Malta u għawdex ta' tmur l-Italja fejn sejjer diġà s-santwarju, aqqas biss joffrulek il-biċċiet, għandhom sempliċement tabella biex tidħol libes xieraq u kulħadd jidħol libes xieraq. Ma nafx jien din, skużawni, ħankun ftit jibes din l-arroganza jew il-konfużjoni żejda mas-santwarju. Nitolbukom, għenuna inżommu id-dekor. Anke meta taraw xi ħadd dieħel bl-annimali, il-Knisja mhix qiegħda l-annimali. L-annimali jinberkuhom. Imma l-annimali, il-Knisja qiegħda mibnija għalija u għalik biex jien nagħmel esperjenza tal-imħabba ta' Alla, esperjenza tal-Madonna. U għalhekk qed ngħidilkom pubblikament, ħanħallilkom din il-missjoni. Meta taraw miġ ndieħel hawn ġew mhux li jibes xieraq, jew dieħel għax minn għalih dieħel f'mużew, dan huwa santwarju, mhux mużew. Din hija d-dar ta' Omna Marija. U għalhekk nitlobkom bil-kalma kollha, mingħajr arroganza. Uruhom, ħeġġuhom, ejdulhom. Il-bieraħ stess, il-bieraħ jista' jgħid anke Dunkar. Kien hawn koppja Induisti ma jafux. Ma jafu xejn. Imma ġew hawnhekk apposta qabel jisifru lura għalulna hawnhekk hawn imħabba kbira lejn Marija. Ġejna nitolbukom tberkuna, titolbu għalina. Marija għadha ssejjaħ ta' ma sejħitx 142 sena s-sena l-oħra, l-Karni Grima. Lejja ta' Marija għadu ħaj illum. U għalhekk mill-ġdid nirringrazzjakom tal-fiduċja tagħkom, tinkwetawx is-santwarju ħajkompli jkun immexxi moqdi
m'hemmx djun, x'kellem min qal anke din jiena ħassejta mhux għalija tant, għal l-isqof. Għax aħna biex imparlaw ninqalu. L-isqof ħajneħħieh għax dak għamel ħafna djun. M'hemmx djun, m'hemm djun ta' xejn, serħu laskom. Anzi, hemm somma sabiħa. Ġifieri jiena nawgura lir-rettur li jiġi warajja li jkompli jġib il-qudiem dan is-santwarju. Jew aħjar aktar minn hekk ikompli jkabbar id-devozzjoni lejn Omna Marija. Grazzi u l-Madonna tħariskom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu, inroddu ħajr lil Alla.